Il-listi ta' anzjani li jistennew li jidħlu f'xi dar residenzjali naqsu b'12%, dan meta mqabbel ma' Lulju tas-sena li għaddiet. Ikkonfermat dan is-Segretarju Parlamentari Justin Caruana f'kummenti lil One News waqt żjara fid-dar tal-anzjani fl-Imtarfa fejn qed isir xogħol ta' estensjoni u tisbieħ. Caruana qalet li dan it-tnaqqis sar minkejja talbiet ġodda li jidħlu ma' kuljum li jgħaddi. Allura bil-proċess sistematiku li bdejna permezz tad-Dipartiment tal-Anzjani u Kura fil-Komunità irnexxielna innaqsu din il-waiting list b'mod strutturat permezz ukoll ta' matching process biex il-persuna li tapplika tkun qed tieħu s-servizz illi verament ikollha bżonn. Fl-aħħar jiem kemm l-Assoċjazzjoni Maltija tat-Tobba kif ukoll il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel tkellmu dwar każi soċjali ta' anzjani li jispiċċaw Mater Dei. Is-Segretarju Parlamentari spjegat li filwaqt li tisir kull sforz biex jiżdiedu s-sodod fid-djar residenzjali, kull applikazzjoni li tiġi sottometta tkun analizzata bir-reqqa ikun mistħarriġ sew dak li l-anzjan għandu bżonn. Għax mhux kull sodda hija adattata għal kull persuna, ġifieri wieħed irid japprezza wkoll il-proċess laborjuż li hemm li persuna natwa s-servizzi li verament għandha bżonn. Allura id-Dipartiment miexi li filwaqt li inti jkollok żieda fil-provvista tas-sodod ikun hemm razzjonalizzar tal-mod ta' kif jingħata s-servizz. Bilan li jiżdied aktar is-servizz personalizzat fid-dar tal-anzjani tal-Imtarfa se jkun hemm sezzjoni b'25 sodda għal dawk l-anzjani li jbatu mill-kundizzjoni tad-dimensja huma ta' dipendenza għolja. Ġilli aħna nimmodernizzaw id-djar tagħna u norjentaw bżonnijiet, però mbagħad ukoll anke qed nigwidaw lis-settur privat fuq il-bżonnijiet u l-livelli ta' dipendenza li għandna bżonn biex nikkejterjaw għal bżonnijiet individwali li jkollna.